Inqat magħna l-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar grupp kbir ta' martri, il-martri tal-Korea. Dak kien grupp ta' 103 martri li l-maġġoranza kbira tagħhom kienu lajċi fil-fatt, 92 minnhom kienu lajċi, nisa u irġiel, ta' kull età, anzjani, miżżewġa, żgħażagħ, anki tfal, 8 saċerdoti u 3 isfijiet, kollox 103. Tajjeb napprezzaw il-fatt li bejn is-seklu 17 u s-seklu 19 il-fidi fil-Korea għaddiet permezz tal-lajċi, ma kienx hemm saċerdoti. Kienu lajċi li jgħallmu l-tfal tagħhom, jagħmduhom, jgħallmuhom it-talb u l-Knisja bqgħet għaddejja hekk għal diversi ġenerazzjonijiet sakemm mbagħad fis-seklu 19 waslu xi saċerdoti. Kien żmien diffiċli, diversi persekuzzjonijiet tul medda ta' madwar 100 sena bejn l-1791 u l-1888. Kollox mietu madwar 10,000 Korean minħabba l-fidi, imma minn dawn 103 huma ddikjarati qaddisin. Fosthom kien hemm ukoll l-ewwel saċerdot Korean, Sanandrija Kim Tae-gon, li ġie maqtul bix-xabla meta kellu biss 26 sena wara li kien ilu ftit iktar minn sena saċerdot. Ħafna katekisti nitolbu llum għall-Knisja fil-Korea, għall-insara fil-Lvant imbiet, għall-insara ġewwa l-Asja biex intmu lejt tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn u x'il-kelma tal-mulej tkompli tixxandar f'dawk il-pajjiżi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int mallem tajjeb tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-rajt tajjeb tagħna, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int sultan ħanin tagħna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, inti ħlaqt il-bnedmin kollha u tajthom is-salvazzjoni. Int b'mod tal-għaġeb sejjaħt tal-fidi kattolika il-poplu li inta żilt għalik fl-art tal-Korea u wassalt il-qaddisin martri Andrija Kim Tae-gon, Pawlu Chong Hasang u sħabhom għall-istqarrija glorjuża tal-fidi. Għatina li bl-eżempju t-talb tagħhom aħna wkoll li seħħilna nibqgħu sħaħ sal-mewt fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qarim mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, qiegħed niktiblek dan għalkemm għandi tama qawwija li m'għandhomx ma niġi għandek. Imma biex jekk indum ma niġi, tkun taf kif wieħed għandu jġib ruħu fid-dar ta' Alla li l-Knisja ta' Alla l-ħaj, kolonna u pedament tal-verità. Bla ebda dubju, kbiru l-misteru ta' reliġjon tagħna. U der fil-ġisem, kien iġġustifikat bl-Ispirtu, der lill-anġli, ixandar fost il-pagani, emnuh fid-dinja u ttieħed fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Irrod ħajr il-mulej b'qalbi kollha, fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ebeġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. U jagħti l-għajxien lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' emilu, meta qassam lilhom art il-ġnus. Kbar huma l-emejjel tal-mulej. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qal, ma' min mela se nxebbaħhom in-nies ta' dan iż-żmien lil min jixbħu. Jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza. Jgħidu lil xulxin u jgħidu daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux. Għannejnilkom anja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew ġie Ġwanni l-Battista la jikol ħobs u lanqas jixrob inbit. U intom tgħidu li għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jikol u jixrob u tgħidu araw xi bniedem wikkielu sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Imma l-ulied ta' Alla kollha taw raġun lill-erf tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu għadda dal-kumment li għadna kemm smajna fl-Evanġelju għaliex waqt li kien qiegħed jgħallem u jagħmel il-mirakli beda jinduna li kien hemm min ma kienx qed jilqgħu. Anzi kien hemm min kien qed jagħmel reżistenza għall-aħbar it-tajba. U għalhekk juża din il-tixbija li n-nies qishom qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza, jgħidu lil xulxin daqqejnilkom bil-flawt u ma sfintux. Bqajtu passivi. Għannejnilkom anja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Aħna bil-Malti għandna idjoma. Laqqas jekk tagħmillu lil ma jisfen, ma jagħtix kasek. U hawnhekk qed tiġi l-istess ħaġa. U għalhekk il-kelma tal-mulej llum qiegħda twasslilna dal-messaġġ importanti. Aħna kemm għandna qalbna miftuħa beraħ għall-aħbar it-tajba tal-mulej. Nibqgħu passivi, ma nagħtux kasa, ninjoraw għal kollox,
Jew l-aħbar it-tajba tal-mulej aħbar sabiħa għal-ġittan qegħdin nilqawha tas-sew. Kemm huwa qawwi l-kliem ukoll li smajna fil-konklużjoni quddiem reazzjonijiet differenti tan-nies. Ġwan il-Battista isum u jgħidu għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem Ġesu jitħallat man-nies jikol magħhom u jajruh u jkielu sakranazz. Donnu qisu qed jgħid tagħmel x'tagħmel dejjem tlaqqata. Imma ejjew nħallu l-kelma tal-mulej llum timla l-qalb tagħna. Li t-Alla jgħid Ġesu kollha taw raġun lill-erf tiegħu. Ejjew aħna l-koll aħna minn aħna ixin is-sitwazzjoni tagħna anke jekk aħna morda fid-dar qegħdin imbagħtu jew mbagħtu solitudni u hekk insellem il-morda kollha, l-anzjani kollha. Ejjew nħallu l-kelma tal-mulej tagħmlilna kuraġġ. Dak li aħna tlabna llum fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Jew nersqu lejn il-mulej b'fiduċja kbira fil-waqt nofrulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-insara mxerda mad-dinja kollha biex ma jiqfu qatt jagħtu xhieda għall-aħbar it-tajba nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-insara fil-Korea biex hemmhekk huma jarfu jkunu l-melħ tal-art u d-dawl għas-soċjetà li fiha jgħixu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-morda kollha dawk li qegħdin ibatu biex int mulej tlaqgħhom m'għandniex ġenerużi li jgħinuhom bl-aħjar mod. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal din laqgħa li ħassir minn hawn ftit tiem oħra bejn il-Papa u ż-żgħażagħ fil-belt ta' Marsilja biex din il-laqgħa tħalli ħafna frott u ġid spiritwali. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis, ilqa' dawn it-talbiet li aħna ressaqnilek issa u ħafna talbi oħra li hemm f'qalbna bħalissa. Għatina l-grazzja li aħna nkunu kuljum qrib tiegħek, li nkunu ta' ġewwa miegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox, ħares biħnina lejn l-offerta tal-poplu tiegħek u bl-interċessjoni tal-qaddisin martri tal-Korea għatina li aħna stess inkunu sagrifiċċju li jogħġob lilek għas-salvazzjoni tad-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għal-San Andrija Kim Tae-gon, San Pawl Chong Hasang u sħabhom fil-Korea ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb.
meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ il-min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejli fih ingħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr, birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjuż tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek. Nimtlow bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mal-Martri tal-Korea u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lil uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Niftakru fl-eżies mejtin kollha tagħna, speċjalment il-qraba tagħna mejtin. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih int fawwar id-dinja b'kull ġid.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u lit l-istess Missier. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil nuħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni mektijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna l-ikel tal-qalbina, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri tal-Korea. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex frabta sħiħa ma' Kristu inħabirku fil-Knisja għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu
tela is-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħala ma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità, Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femmiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tidrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddifuhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob Om għalina. tal-grazzja ta' Alla. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. mittama. Itlob Om għalina. iżjed safja. Itlob Om għalina. iżjed nadifa. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mega tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Dep. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri.
itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnisla minar l-ewwel teba', itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina. ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, Qaddisin Martri tal-Korea, itolbu għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla, inti f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima,
imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.